fl-ewwel trimestru ta' din is-sena jiġifieri bejja nhar u Marzu waslu f'pajjiżna 25,200 passiġġier permezz tal-cruise liners. Meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet, din is-sena kien hemm żieda ta' aktar minn 17,200 turist tal-cruise liners. Dan jirriżulta minn statistika ppubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena f'Malta daħlu 23 cruise liner, dan ifisser żieda ta' 14 il-cruise liner meta mqabbel mal-perjodu bejja nhar u Marzu tas-sena 2021. Il-medja ta' passiġġieri li daħlu f'Malta permezz tal-cruise liners kien ta' ftit iżjed minn 1000 passiġġier. L-iżjed qatt ta' passiġġieri tal-cruise liners ġew mill-Ġermanja biżjed minn 7,000 ruħ warajhom ġew it-Taljani u l-Franċiżi. Kollox ma kollox, minn fost il-passiġġieri kollha li ġew bil-cruise liners Malta, il-biċċa l-kbira kienu nisa. Jekk wieħed iħares lejla tajjiet, l-aktar li ġew kienu jaqgħu fil-faxxa ta' bejn l-40 u d-59 sena. Dawn kienu jammontaw għal iżjed minn 8,800.